Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borg kellu laqgħa bilaterali mal-Ministru għall-Ewropa tar-Renju Unit Leo Doherty. Id-diskussjonijiet iffukaw fuq l-aspett multilaterali, b'mod partikolari fil-kuntest tal-preżenza ta' pajjiżna fl-Organizzazzjoni għall Kooperazzjoni u s-Sigurtà fl-Ewropa l-OSCE u anke fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda. Hawnhekk ġew diskussi il-prijoritajiet hekk kif iż-żewġ pajjiżi se jkollhom il-Presidenza matul din is-sena. Il-Ministru Ian Borg tenna li Malta qed tassumi dan l-irwol b'responsabilità kbira fl-istess ħin li tirrikonoxxi il-mument kritiku li d-dinja għaddejja minnu. Il-Ministru Ingliż innota l-isforz u l-impenn ta' Malta fuq il-livell tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda u anke fl-OSCE f'dan iż-żmien ta' sfida u qed iħares il quddiem għal aktar kooperazzjoni effettiva bris iż-żewġ popli fuq bażi bilaterali. Kienu diskussi wkoll ir-relazzjonijiet tar-Renju Unit mal-Unjoni Ewropea, il-konflitt f'Gaza u konflitti oħrajn, il-Commonwealth u anke il-migrazzjoni.